Il-Parlament beda jiddiskuti kif pajjiżna se jibda jagħti ċ-ċittadinanza Maltija lill-individwi barranin illi jkunu taw servizz eċċezzjoni lil pajjiżna jew lill-umanita ġenerali jew potenzjalment jistgħu jagħtu servizz eċċezzjoni lil pajjiżna. Permezz ta' abbozz ta' liġi preżentata fil-Parlament mis-Segretarju Parlamentari Ġulja Farrugia, il-Gvern qed jipproponi li abbażi ta' mertu pajjiżna jagħti ċ-ċittadinanza Maltija lil dawn l-individwi illi jaħdmu fl-oqsma tax-xjenza, ir-riċerka, l-isport, l-arti u l-kultura. L-għanu li l-prestazzjoni futura tagħhom trendi benefiċċji sostanzjali f'pajjiżna. Individwu jkun qed jagħti n-know-how, it-talim tiegħu, l-erf tiegħu lis-soċjetà Maltija u b'dan il-mod qed ngħidu mela disċiplini sportivi lokali, artisti Maltin qegħdin jitħarġu jew inkella qegħdin jieħdu għarfien minn nies ta' fama internazzjonali u dan nemmnu li se jkun qed ipoġġi lil Malta fuq pjattaforma ikbar, pjattaforma internazzjonali li wkoll tħeġġeġ lil dawk li huma fil-5 oqsma li identifikajna biex ikomplu itejbu il-prestazzjoni tagħhom u nagħmlu isem aħjar għal pajjiżna lil minn xtutna. Farrugia fistritilna kif sissa liġi Maltija tippermetti li ċ-ċittadinanza tingħata f'dawn il-każijiet lil minuri biss. Għalhekk l-estensjoni tinkwadra tajjeb fl-istrateġija tal-Gvern li jrid jagħmel minn pajjiżna destinazzjoni għal startups ibbażati fuq l-innovazzjoni teknoloġika. Il-Segretarju Parlamentari saħqet li din is-sistema togħti ta' ċittadinanza diġà teżisti fl-Awstrija, Ċipru, Franza u l-Kroazja. Iżda d-differenza tagħhom Malta se ddaħħal numru ta' kriterji stringenti li għandhom ikunu sodisfati. Għandna set ta' kriterji fosthom li jkollu rabta ġenwina ma' Malta fis-sens li jkun ilu sena jgħix Malta. Qed ngħidu wkoll li l-individwu jixtri jew inkella jikri proprjetà f'pajjiżna. U wkoll iċ-ċittadinanza tista' tingħata lill-individwi illi għaqdiet lokali f'pajjiżna jaħsbu li l-individwu jista' jagħti kontribut deskritt bħala eċċezzjonali fil-kamp partikolari. Hemm imbagħad xenarju ieħor spjegat Farrugia, meta l-applikazzjoni tkun ibbażata fuq prestazzjonijiet futuri u hawnhekk l-individwu jeħtieġ l-approvazzjoni minn korpi kompetenti fil-qasam partikolari.